Mr. Barzbatu. Ma nasibx nkun qed nesaġra li fl-istorja kollha tal-ilsiem Malti dawn iż-żminijiet diġitali huma l-iktar żminijiet diffiċli u ta' sfidi kbar għal-ilsienna. Aħna s'issa kellna x-xorti li anke meta konna kolonja u konna maħkumin minn oħrajn ma kienx hawn politika lingwistika immirata biex teqret il-Malti. L-ewwel nett kellna x-xorti li fis-sena 1530 l-imperatur Spanjol iddeċida li għaddina lill-Ordni tal-Kavallieri. Naħseb li kieku ma minx hekk dak iż-żmien. Hemm ċans għalkemm naf li jekk toqgħod tispekula fuq l-istorja ma jagħmel sens, imma hemm ċans li konna nispiċċaw bħal Majorka nitkellmu l-Ispanjol għaliex ftit wara li ħadak il-pass fl-imperu kollu Spanjol daħħal l-obbligu li bil-forsi jridu jitkellmu l-Ispanjol. Ġiet tajba meta ġew il-Kavallieri dak ma kellhomx politika lingwistika x'aqqas għalihom infushom ma kellhom peress li kellna isna differenti. Dik ħadmet favorina għax lielna ħallewna nitkellmu bil-lingwa tagħna u dika salvat l-ilsiem Malti. L-Ingliżi ma tantx urew interess biex jużaw il-Malti kontra t-Taljan ovvjament. U mbagħad wara l-indipendenza tagħna sar wieħed mill-lingwi uffiċjali. Irrid ngħid mill-ewwel li hija ħasra li pajjiżna ra issa kemm għadda żmien 55 sena u xek mill-indipendenza tagħna jien naħseb misna nistħu li għadna ma għaddejniex liġi dwar l-użu tal-lingwi uffiċjali għax aħna għandna referenza ġenerika fil-Kostituzzjoni li l-lingwi uffiċjali ta' Malta huma l-Malti u l-Ingliż imma mbagħad liġi bħalma għaddew kolonji oħra li kisbu l-ħelsien nazzjonali tagħhom u rridu biex ngħidlek jippromuovu l-ilsien tagħhom u ilsna oħra fil-pajjiż, aħna għadna ma ddejniex u jien nittama li fi żmien li ġej ngħaddu din il-liġi għaliex anke biex inwieġeb dak li saqsa l-kollega tiegħi, naħseb jien li t-tħaddim tal-Malti għandu jkun obbligatorju f'aktar oqsma milli qiegħed obbligatorju bħalissa. Waħda mill-problemi li għandna dwar l-użu tal-Malti fil-era diġitali hi li l-Malti mhux jitħaddem biżżejjed fil-mezzi diġitali. U aħna diġà żgħar jekk nużaw il-Malti inqas fil-mezzi diġitali jfisser li anke il-kumpaniji li jħaddmu dawn is-sistemi ma joħdunix bis-serjetà għaliex aħna stess qas nużaw biżżejjed il-Malti u allura naħseb li parti importanti minn kif inħadmu iżjed u nużaw aktar il-Malti fid-żminijiet tal-lum hija liġi dwar l-użu tal-ilsna tagħna tal-Malti u tal-Ingliż sintendi bħala ilsien nazzjonali it-tħaddim tal-Malti. U mbagħad irridu naraw kif inżidu il-kontenut diġitali, nieħu gost ngħid li l-ġimgħa li għaddiet bdiet skema li biha xi 260 ktieb bil-Malti qegħdin forma diġitali u allura t-tfal tagħna għandhom aktar kontenut diġitali x'jaqraw, iridu nkomplu nżidu l-materjal diġitali. L-ikbar sfida li għandna x'min ta' żgħira, mhux l-ewwel darba li semmejta u ġew kontra Peppa Pig u kontra il-karattri kollha b'ħafna lingwi f'dik l-età daqsxejn kull ma għandna Fond Sulfenek. Aħna sejn għandi rispett enormi lejn min ħoloq il-Fond Sulfenek u l-użu u tħaddim ta' kanzunetti u ta' tqabbil, imma mhux biżżejjed u rridu nżidu iktar kontenut diġitali mill-bidu għaliex l-iktar ħaġa perikoluża li tiġri li minn ta' żgħira qed ngħid sena u nofs, sentejn, 3 snin, speċjalment fejn it-tfal aktar jitkellmu mat-tablet u mal-iPad u mal-mobile phone milli jitkellmu man-nista madwarhom. Ikunu esposti għal-lingwa barranija aktar milli jkunu esposti għal-lingwa tagħna, u allura dik toħloq problemi.